Ħiliet u kwalifiki barra mill-pajjiż. Ix-xogħol tal-kura fit-tul, il-kwalifiki meħtieġa u t-taħriġ jistgħu jivvarjaw bejn pajjiż u ieħor fl-UE anke meta t-titli tax-xogħol jinstemaw simili. Pereżempju, ħafna professjonijiet fis-settur tal-kura fit-tul huma regolati. Dan ifisser li biex tipprattika l-professjoni trid ikollok kwalifika, taħriġ jew liċenzja speċifika. Il-professjoni tista' tkun regolata f'pajjiż wieħed iżda mhux f'ieħor. Għalhekk, persuni li jokkupaw professjonijiet simili jistgħu wkoll jintalbu jieħdu kompiti kemm xejn differenti f'pajjiżi differenti. Qabel ma tibda xogħol ġdid, huwa importanti li tivverifika jekk il-kwalifika teħtieġ rikonoxximent fil-pajjiż tax-xogħol. Jekk qed timpjega ħaddiema tal-kura minn barra l-pajjiż, ara li tipprovdi informazzjoni ċara dwar ix-xogħol u r-rekwiżiti tal-kwalifiki lill-impjegati futuri kollha tiegħek. Dan se jgħin lill-ħaddiema sabiex jaslu ppreparati sew u jevitaw ostakli amministrattivi. Għal aktar informazzjoni żur is-sit elettroniku tal-ILA.